Tista' salva ħajja, tista' jkun familjari tiegħek da mhux bil-fors. Qiegħed barra u rajt il xi ħadd ma tafux. Da jista' jkun familjari tiegħek. Qegħdin id-dar qed tieklu u xi ħadd jifga f'xi ikel u salvalu ħajtu. Sempliċement basic first aid. Dan hu l-appell ta' Adrian McKay, uffiċjal fil-Korp tal-Pulizija li jaħdem fit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit, meta tkellem ma' Net News dwar dak li ġara madwar ġimgħa ilu, fejn hu flimkien mal-kollega tiegħu Michael Farrugia irnexxielhom isalvaw raġel li kien qiegħed imut wara li kien qiegħed jifga f'biċċa ħobs ftit il-bogħod minn fejn kienu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. Aħna niżilna il-pafi, notajna raġel mal-art, ħafna nisim dawrin miegħu. Dak il-ħin aħna ma konniex nafu r-raġel x'għandu, tlaqna l-karozza fin-nofs u morna niġru ħanaraw ir-raġel x'għandu għalunna li kienet jifga f'xi ħobs, f'xi ikel. Dak il-ħin is-sitwazzjoni tiegħu ma tantx kienet sabiħa, la pols, kulur abjad ħafna, bajdani, u bdejna nagħmlu CPR mill-ewwel. Deċidejna nagħmlu CPR. U waqt li nagħmlu CPR il-ħobs li kellu hawnhekk telatlu. Neħħew ilu, kien hemm sinjura neħħetlu l-ħobs u beda ġif tiegħu. U eventwalment imbagħad minn recovery position, beda jieħu nifs waħdu, ġiet l-ambulanza u komplew tal-ambulanza. Meta tkellmu ma' Net News Adrian McKay li ilu jisservi fih dan il-korp għal dawn l-aħħar 17-il sena u Michael Farrugia li ilu f'dan ix-xogħol għal 27 sena, spjegaw kif fortunatament dan l-inċident spiċċa b'wiċċ il-ġid għax kienu fil-post it-tajjeb fil-ħin opportun. Fil-fatt Adrian McKay sostna li inċidenti bħal dawn għalkemm iġibuh f'sitwazzjoni ta' sfida ifakruh għalfejn nażel li jaqdi din il-missjoni u jservi lill-komunità. Min-naħa tiegħu Michael Farrugia tenna li f'dan iż-żmien hekk kif ninsabu ftit ġranet biss il-bogħod mill-miliet li jirnexxielek issalva ħajja ta' persuna u żomma mal-familja maquda huwa ta' sodisfazzjon kbir. Esperjenza wara tqis sabiħa. Meta tqis li dil-persuna għadha maquda mal-familja, issa kien irnexxielek. U speċjalment f'da żmien hija esperjenza sabiħa u tħoss sodisfazzjon kbir. Huma appellaw għal aktar taħriġ bażiku floti tal-ewwel għajnuna filwaqt li sostnew li dan kapaċi jagħmel id-differenza bejn ħajja u mewt waqt emerġenzi li jinqalgħu bla mistenni kemm fid-dar kif ukoll barra. Għamlu appell ukoll li l-first aid jibda jiġi mallem mill-iskejjel ukoll. Eta żgħira ħajkunu jafu x'għandhom jagħmlu anke n-nies nagħmel appell li l-first aid joħduh aħna noħduh dal-tip ta' korsis noħduhom l-akkademja aħna minn hemm niġu mal-min. Il-korsis huma tajbinu.